L-odba tajba il-kulħadd lilkom u l-dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. U bil-għajnuna t'Alla omna, l-ewwel nett omna, issa ġejna hawnhekk jew l-oħrajn li qegħdin jisimgħuna biex flimkien nagħmlu din it-talba tal-Qudiesa. Ejjew nagħmlu l-intenzjonijiet tagħna għal min nixtiequ nitolbu u nofru. Min-naħa tiegħi se nofru dil-Qudiesa għall-irwieħ abbandunati. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex inkunu denjej, nkun jistħoqilna niċċelebraw din-l-Ewkaristija. Int li kollok tiba, il-qajt il-foqra u l-midinbin mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek il-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħnina. Int li wiet il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla jinġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek kif jistħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. X'in kienu qed joffru s-sagrifiċċju ta' filgħaxija, jiena Eżdra qomt mill-lajb tiegħi u bi ħwejġi il-mantar tiegħi jinċartin inżilt tal-kubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej Alla tiegħi u għedt: Alla tiegħi, jiena nħossni nistħi u wiċċi ma jtinix li nerfa' ħarsti lejk Alla tiegħi. Għax dnubiti tant kotru li ninsabu mazzin sa rasna fihom. U ħtijietna olew mola smewiet. Min żmien missirijietna sal-lum waqajna fi ħtijiet kbar u minħabba fi dnubitna aħna is-slaten tagħna u l-qassisin tagħna ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Dawn darbuna bix-xapla, ħaduna fl-eżilju, ħadunna ġidna u ġejna fl-għajb li qegħdin fih illum. Imma issa il-mulej Alla tagħna grazzi għal ftit ta' żmien billi ħallilna f'dan u tagħna fuqixna f'daw. Jiġifieri dan il-post qaddis. B'hekk Alla tagħna rid tferraħna u jgħixna għal ftit fl-eżilju tagħna. Għax aħna il-sira imma Alla tagħna ma nsinix fl-eżilju tagħna, għax vera ħnina tiegħu magħna quddiem is-slaten tal-Persja, meta tagħna mill-ġdid il-ħajja ħanerġgħu intellgħu it-tempju ta' Alla tagħna u nerġgħu nibnuh mill-ħerba tiegħu u b'hekk ikollna kien f'Ġuda u f'Ġerusalemm. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem u s-saltna tiegħu jikkastiga u jħenn iwaslek sal-qabar f'qiegħ l-art u mbagħad jerfek mill-akbar erda flimkien imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Faħru ħulit Iżrael quddiem il-ġnus għax irridkom f'nofskom u hemm murikom il-kobor tiegħu flimkien. Olluh quddiem il-ħajjin kollha u Sidna u Alla tagħna u Missierna u Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem flimkien.
minħabba dnubietkom jikkastigakom, imma jħenna likom ukoll u għad jiġborkom minn fost il-ġnus kollha li f'nofshom tinsabu imxerda flimkien. Infaħru jinfart l-eżilju tiegħi u nuri l-qawwa bil-kobor tiegħu lil-ġens midneb. Erġgħu lura l-għandu midinbin u għamlu il-ġustizzja qudiemu flimkien. Birek Alla li jgħix għal dejjem, inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tawhom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart u bagħthom ixandru s-saltna talla u jfejqu l-morda. U qalilhom tieħdu xejn magħkom għat-triq la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus u lanqas ma jkollkom żewġ tilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx uħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha mimma riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu il-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. Kelma fuq l-ewwel lezzjoni. Liema huwa ż-żmien u ċ-ċirkustanzi ta' dan il-qari li smajna sabiħ mill-ktieb ta' Eżdra. Nafu anke s-snejn bejn wieħed u ieħor. Din il-lezzjoni ntqalet meta l-poplu ta' Iżrael wara 50 sena fl-eżilju tal-Babilonja mill-586 sal-536 50 sena irritorna lejn Ġerusalem. Kellhom il-mexxejja Eżdra, Zorobabel u dan il-qassis għamel talba u qed ifakkar lin-nies. Ara x'qal, bil-ħwejjeġ u l-mantar tiegħi imċartin. Inżilt arku btejja kemm hu sabiħ. Ftaħt idejja lejn il-mulej u qedtlu, żmien ta' dwejja, taf, żmien ta' niket, żmien ta' rimors, dwejja, u qedtlu. O Alla tiegħi, jien inħoss isema xi stqarrija kemm sabiħa ta' jien inħossni nistħi u wiċċi ma tal-għaġeb u wiċċi ma jagħtinix li nerfa ħarsti lejk Alla tiegħi. Dik indiema dak dispjaċejr u jgħid għaliex. Għaliex? Għax dnubietna hemm kollox, hemm l-imma id-dnub jeżisti ħutel eżies id-dnub u għandu konsegwenzi kbar. Għax dnubietna tant kotru
li ninsabu maċċin sarasna fihom. Issa dan fuq il-eżjes. Dan translation mill-ludi, mill-oriġinal, ta' min għamel dan illum Alla jaħfirhom mejtejn. Jen kollha nafhom u ħdimt magħhom f'dawn. Isemgħu xi kliem. Da mhux hekk ta' tagħmel translation hekk, jew mit-Taljan, jew mill-Ingliż, jew mill-Franċiż, mill-oriġinal, mill-ludi dan. Jew l-Aramajk. Ara xaw miktub. Dnubietna tant kotru, tant żdiedu, tant qegħdin nagħmlu dnubiet li ninsabu madda stadda żolil ma tifgaħ maċċin sarasna fihom. Uħtijietna, għara l-ewwel bnubietna, imbagħad ħtijietna. Ħatatti, jiena dnieb ta' għandi l-ħtija. Uħtijietna, olew mola ismewiet. Min żmien missirietna sal-lum waqajna fid-dnubiet kbar. U minħabba fi ħtijietna aħna is-slaten tagħna, il-qassisin tagħna, x'inhu r-riżultat? Għax Alla ħut il-eżis meta jgħid basta. X'inhu r-riżultat? Ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Ġejna mogħtija f'kutba oħra tal-iskrittura hemm miktub li meta dell-istess eżempju qabduhom biex ikaxkruhom minn Babilonja, minn Ġerusalemm għal Babilonja. Min irreżista dan. Għamlu bħal annimali, taqbulu imdeħirhom bil-ganċijiet u rabtuhom minn imdeħirhom. Din l-iskrittura mhux jien taf dal-għodu. Men aħna is-slaten tagħna, il-qassisin tagħna ġejna mogħtija fi żmien barranin u dawn x'għamlulna? Dawn darbuna bix-xabla todrob tfieri waħda. Ħaduna fl-eżilju, ħadulna ġiedna, għax serqulhom, kisrulhom, ħarqulhom it-tempju Nabucodonosor. U ġejna fil-għajb li qegħdin fih illum. Jien għamlek mhux 5 minuti trid pridika taf, sa nofsinhar. Biex tfisser x'jiġifieri dik. Meta ħarqulhom it-Tempju ta' Ġerusalemm tant kien hemm deheb u ġejt li jgħidu l-wiet, id-deheb meta jiġri jisu wiet, ilma flok ilma deheb. U kusrulhom l-arka u kollox. U ħodhom l-eżilju tal-Babilonja. Nabucodonosor. Minu dilettanta l-opri, l-opra Nabucco, il-va pensiero, sull-għali dorati minn hawnhekk meħuda. U dak is-Salm 137 jeħilli l-sieni ma s-saqaf ta' ħalqi jekk ma niftakarx fik Ġerusalemm tibbis li jgħidil għax kienu hemmhekk jikorbu fl-eżilju, jokorbu u jitolbu u jibku. Din parti ħani għafta, issa t-tieni parti. Immissa mulej Alla tagħna. Issa mulej. Tajtna l-grazzja. Billi ħallilna fdal, il-remnant fdal. Fuq jiex nafdaw. Jiġifieri dan il-post għaddis Ġerusalemm. Ħaniqaf, ħut il-eżis. Ejjew verament fuq din il-lezzjoni l-ewwel parti tagħha. L-indiema tagħna
lejn dnubietna li id-dnubiet għandhom effetti kbar, tkun indiema vera u sinċira. Bil-wifqa. Ħuti Alla bagħat il-libnu fid-dinja biex jeħlisna mill-jasar ta' dnub, ngħidu għalhekk tiġi saltnatek mulej. Għall-Knisja sabiex l-għażla tagħha favur il-fqar tressaqha dejjem lejn l-Evanġelju nitolbu. Għall-missjonarji sabiex fid-dialogu tagħhom mal-ġnus imbeda iħabirku għat-tajjeb nitolbu. Għalina hawn miġbura sabiex il-kelma talla tiftħilna qalbna beraħ għall-indiema nitolbu. Illum l-erba' nagħmlu talba l San Giuseppe għamel għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-moribondi biex għattalpu l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu. Dawn it-talbiet mulej jinresquhom permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru bil-fidi tagħna. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġil tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Beħħi qimu l-kobor tiegħek l-anġli, id-dominazzjonijiet, jitredu s-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismewwiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek għaddejs. Għaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qudusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi.
Ekku kollu wara li laħal kalċi reġa' raddi l-ħaj. Tali disċipli joqal ħudu biex orbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollu. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsum Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Għalisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostlu tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla. Danu bil-ħaruf Alla danu li jneħħi d-dnub tad-dinja jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu. Mulej inti tmana b'dan is-sagramenti mqaddes fit-tibatija katina dejjem l-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott ta' dejjem. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, berkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, berkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, berkenti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Sultana ta' binu ħarsek il-dua ħarstek fuqna dejjem morru fil-paċi ta' Kristu.